قبلهم على اليد. Inselmulkom, sinjuri, welcome isħana ta' ġunju qed tagħmel tagħha. Il-kbir. Fej, aħna ħossu iktar għax bla air-conditioner. Qed tarawna l-leq. Ej, pensa, ejja. Hekk issibu xi ħaġa interessanti ibatu lna hawnhekk jbissa daqshekk. Isma' di ta' sħana fil-fatt mhux lilna biss taffettwa. Inti qatt timxejt barra fi sħana. Għajdli, jiena ma nafx ġilek. Mela, meta tkun qed tom u tajt ħammur nom u tkun fuq ir-ramel, tikwi, qed ngħidlek jien tal-biża'. Jiena ommi kienet tibatni għax aħna konna familja ħadra, fimt, kienet tibatni nixxil ħobs. ħafi, qed ngħidlek dik innaqaf fuq it-tarma nixxawwa. Ommu kienet tibatek ħafi. U jekk nilbes iż-żarbun tirrifjuta. Imma insomma għadnu biet tiegħi. Imma ma ġara xejn, issa imma il-klieb. Il-klieb. Taf illi jekk imorru jimxu fuq it-tarmak jistgħu jaħarqu l-post. Skur ja ħasra, għax il-klieb saqajhom il-post tagħhom qegħdin hemmhekk mhux biex jimxu fuq it-tarmak. Le. Imma qegħdin hemmhekk biex fin-natural tagħhom. Allura kif insolvuha? Wan, ma noħorġuhomx f'meta ċemx tkun qed tiżreġ u tu jekk stess għandna bżonn bil-forsi noħorġuhom żommhom fuq il-bankina kemm jista' jkun fid-del u mhux fuq it-tarmak. Sakemm? Tlibbżhom sarbun. Imma n-nies. Jeżistu sa. Ma jkunu in-nies imma. Xi preferu x-xitwa jew is-sajf? Ħammu saħlu. F'nofs ħalluqa ħa nistaqsu lill-irġiel li jifhmu sew jekk jippreferux ix-xitwa jew is-sajf. Ħanaraw. Issa tippreferi sajf jew xitwa kif ikollek xitwa. Għala! Għax isħana ddajjaqni. Ma joġbokx is-sajf. Le. Inti sieħbi xitwa jew sajf. It-tnejn, għax it-tnejn għaddem jiġu, fis-skoda nuħu peċin, u fix-xitwa nuħu peċin. U kan naħdem barra jien. X'kont tagħmel? Bir-rublu, dir-rublu bit-fakkijiet. Mela kont tħoss isħana. Issa t-tarmak ikun 270. Imma kont preferi tagħmel it-tarmak fix-xitwa għid il-verità. Aħna għedhom ma neġix fis-sajf. Għalja vera, għandu raġun. Jien għalina ħjor is-sajf għax pensjonanti. Jena xitwa nħobb. Ħabba sħana u dlik. Kesħala ħjar ħaġa. Jiena meta jarsaq is-sajf ngħid riesaq l-infernu. Dejjem f'saħħtek, tikol iktar, enerġiku iktar. Imma jekk tolqod subek tweġġi iktar. Ġibda. Għabek għodru bis-sajf, missa peress il-gvern ta' nammuru għakacċa għal insib il-xitwa. Xitwa. Xitwa jew sajf? Sajf fejja. Sajf. Is-sajf. Għala. Is-sajf il-kapott tal-fejru. Ħatel naqraw hekk. Bicċa sandli u bicċa ċorċ. Fix-xitwa meta ħatel qatt. Mhux dik biss, ħażin għax tinten ma' xorta. Imma tużżona ħwejjeġ fuq. u b'dik il-perla nistgħu nagħlqu għandna minn kollox, minn xitwa u minn sajf. Dibattitu li ma jintem, inti x'tippreferi? Jiena kieku x-xitwa. Sejna s-sajf. Ma mbagħad fl-ta' sajf ngħid li nkun nixtieq ix-xitwa, ġifieri dan. Imma insomma. Kieku jafu bih awla da jagħmlu programm fuq żgur. Dejjem ifittex daw il-leġis. Ma nelbu s-suġġett tajjeb, jien nitkellmu fuq l-importanza tal-eżerċizzju u nutrizzjoni. Meta tkun żgħir? Ma ħaseb anke meta tikber. Mhux għandna xahar iċċekkjaw. L-ewwel darba in-Naxxar Active Aging Center hawnhekk u se naraw in-nisa jagħmlu il-Keep Fit. Veronika, kemm ilek tiġi dal-Keep Fit għax rajtek, Dal-Keep Fit naħseb ħanalqu sentejn issa. U kif tħossok? Tajba ħafna. Jiena parti ħafna. Kemm għandek żmien, kurzità. 70. Jekk nibqek ta' 70 jiem bomba. Ewwel nettu kumpaniji li jieħdu gost bil-kumpanija ta' xulxej u anki għal-moħħna psikoloġikament inti għandek fejn tmur tugo. Taħli l-enerġija ovvjament iżommok sewwa jiġifieri ħafna ħruġ u ovvja li tagħmlilna ġitu. Importanti ta' kull età li tikol. Dik vera. Imma ifhimni din l-età mbagħad jinqalgħu ċertu problemi li ħafna minnhom jitranġaw bl-ikel, x'tip tikel tikol. Ġifieri huwa importanti illi kemm jista' jkun jibqgħu jiklu ikel nutrittiv u healthy għas-saħħa. Għalik taħdem jiena sewwa u grazzi ta' xogħolok.
U sinjuri dak kien shooter tal-lum. Jena l-eżerċizzju joġobni kollox joġobni, barra di li toqgħod tagħmel hekk u tmiss is-suba ta' saħi kien għalija dik żejda. Immala. Għażalla ma ridna nagħmlu għadik. Xettajt. Għax kieku ma ħalaqniex is-swaba hemisfer kien jagħmel omaw, jew hekk kien hemm is-subajk fin dik tifhimha. Imma għab nsemmi ta' ħeżel żejjed. Elbowlu.